L-iskwadra ta' kontra droga tal-Pulizija hija formata minn 6 investigaturi li kull wieħed għandu tim ta' uffiċjali miegħu biex iwettqu sorveljanza u jagħmlu indaġini fuq persuni suspettati li huma involuti fit-traffikar ta' droga f'Malta. L-Ispettur Mark Merċieqa spjega l-prijorità ewlenija f'ħidmet l-iskwadra. L-iskwadra ta' kontra droga setet ukoll tintensifika fil-investigazzjonijiet tagħhom rigward il-ħut tal-bira biex nagħmlu in simple words, rigward il-kriminalità organizzata. Fejn fil-fatt ir-riżultati juru l-qbit mhux biss ta' droga tal-finanzi u anke tkissir ta' gruppi kriminali. Spjega li dan huwa possibbli għaliex taqsimiet oħra tal-korp bħal Pulizija tad-Distrett u tal-Komunità jaħdmu f'sinerġija mal-iskwadra biex jindirizzaw aspetti oħrajn bħal tqassim ta' droga fit-toroq, il-konsum u inizjattivi edukattivi. Mela l-2025 kienet sena meqjusa ta' suċċess mill-iskwadra ta' kontra droga fejn inqabad rekord ta' droga li kien destinat għat-toroq tagħna Maltin. Inqabdu 670 kilo kokaina, 315 kilo kannabis, 250 pjanta kannabis, 25 kilo droga sintetika, kilo eroina u 2000 pillola ecstasy. Il-Pulizija tistima li bejnietom dawn iġibu valur fis-suq ta' 87 miljun euro. L-Ispettur Merċieqa spjega li s-sena l-oħra l-iskwadra arrestat 229 persuna li minnhom tresqu l-qorti 190 fosthom 115 li ġew mixlija bit-traffikar. Mistoqsi dwar id-droga l-aktar infittxija qal li Malta qed issegwi x-xejriet tal-konsum fl-Ewropa u d-dinja fejn il-kannabis tinsab fuq id-dimnet. Il-persuni llum ma jikkonsmawx biss dak li jgħidulu joint impejpu l-kannabis biss tiġi wkoll ikkonsmata f'ħafna forom oħra. Jiġifieri, wara kannabis insibu l-kokaina li qed tiġi konsmata kważi minn kull ġenerazzjoni u llum il-ġurnata wkoll qed naraw ix-xejra ta' droga sintetika qed tikber id-domanda f'kull pajjiż. Il-liġi ta' Malta tippermetti li meta fis-suq tinstab droga sintetika ġdida din tiddaħħal mill-ewwel fil-lista ta' sustanzi illegali. Mistoqsi dwar Għawdex, l-Ispettur Merċieqa kkonferma li l-gżira tinsab fir-radar tal-iskwadra u semma li s-sena l-oħra kien hemm qabda rekord ta' droga f'Għawdex, 78 kilo kokaina b'valur fit-triq ta' 10 miljun euro.